li ma jgħidilhomx biex jagħmlu exercise ta' barra minn hawn u jiklu li jridu. Però fl-istess nifs qed jgħid li qed jgħinhom jikkontrollaw il-porzjon. U dik li jridu nifhmu. Illi aħna dak li jħaxxinna mhuwiex biċċa ċikkulata żgħira ma' ħafna ċikkulata. Ġifieri indirettament qed jgħidilhom ma jiklux ħafna, ġifieri indirettament qed jgħinhom fid-dieta wkoll. Ġifieri dak il-messaġġ importanti li jasal biex ma waslux il-messaġġ illi għal ma naħsibx hekk li għandu xi klijenti li jiklu l-pizza il-ħin kollu u huma bżaqqhom ma darhom. Ġifieri kollox fil-kuntest. Bariatric surgery. Hawn min jgħidlek easy way out, hawn min jaqbad u jmur għalija mingħajr ma jaħseb, imma hija tkun preparat mentalment. Ġifieri il-messaġġ li rridu ngħaddu llum naħseb jiena li esperjenzajta u daw is-snin kollha għandi ħafna ħbieb u familjari li għamluha, kollox trid taħdem għalih. Jien li 7 snin li għamilta l-portions tiegħi għadhom żgħar li kellha għadu dejjem nara x'irrid niekol x'inhu healthy, ġifieri ma mmurx nieħu biċċa pizza żgħira għax naf li l-pizza mhux ħadd tissodisfani, allura nieħu l-protein. Ma mhux nieħu ċokkolata, hemm iżjed frott healthy, protein balls nagħmel jien eżempju li jiena jissodisfaw li dak ix-sugar crave li kolli. Fim ġifieri noħorġu bil-messaġġ li kull ma tagħmel kemm hu bl-Ozempic, kemm bil-bariatric, kull ħaġa li tagħmel trid tibqa' żomma, tibqa' taħdem għaliha għax xejn mu magic xejn mu għata barra minn hawn. Ġifieri hija xi ħaġa li aħna kulħadd u dik ir-riżultat li min jagħmel bariatric wara sena sentej jerġa' jżid fil-pis. Għax imur bil-menti protein balls nagħmel jien eżempju li jiena jissodisfaw li dak ix-sugar crave li kolli. Fim ġifieri noħorġu bil-messaġġ li kull ma tagħmel kemm hu bl-Ozempic, kemm bil-bariatric, kull ħaġa li tagħmel trid tibqa' żomma, tibqa' taħdem għaliha għax xejn mu magic xejn mu għata barra minn hawn. Ġifieri hija xi ħaġa li aħna kulħadd u dik ir-riżultat li min jagħmel bariatric wara sena sentej jerġa' jżid fil-pis. Għax imur bil-mentalità sfortunatament li ħanamilha ma ħaniekolli rrid ma naqra inqas.